Il-ħadd it-tajjeb. Illum 6 ta' Ottubru nilqakom għal din il-quddiesa mill-Kappella tal-Madonna tal-Vittorja f'Ħattart, magħrufa wkoll bħala il-Kappella tal-Kaċċaturi. Din il-kappella oriġinarjament inbniet fl-1575. Fit-tieni Gwerra Dinjija kważi ġarfet għal kollox iżda x-xbieħa tal-Madonna tal-Vittorja li kienet tinsab fuq l-artal baqgħet intatta. Il-quddiesa tal-lum titmexxa mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Insellem il-kulħadd preżenti hawnhekk f'din il-kappella dedikata il-Madonna tal-Vittorja fit-triq intu sejjer ir-Rabat u lil dawk kollha li qegħdin isegwuna permezz tat-televiżjoni u midja soċjali. Nistedinkom illum biex aħna niċċelebraw flimkien din l-Ewkaristija b'ingrazzjament il-Alla b'talba biex hu juħsibna jħarisna u nixtieq illum nikkonċentraw speċjalment fuq dak li Ġesu fl-Evanġelju ħallu it-tfal jiġu għandi. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Inti it-triq li twassalna int il-Missier mu lejnejna. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik mu lejnejna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-għol ta' smawiet u paċi fnat l-bnedmin ta' rida tajba. Nfaħruk, nberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Muli Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Muli Iben waħdini Ġesu Kristu, muli Alla ħaruf talla bil-Missier. Inti tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi dnubiet tad-dinja ilqat tal-btana. Inti li jgħid fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-Loli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox inti tfawwar tjubitek fuq dawk li jitolbuk u tagħtihom aktar milli jistħoqilhom, aktar milli huma stess jistgħu jixtiequ. Xerret fuqna ħnina tiegħek billi taħfrinna kull ma jbeżżana fil-kuxjenza tagħna u tagħtina dak li m'għandniex ħila nitolbuk. Bibni Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Il-mulej Alla qal:
mhux sewwa li l-bniedem jibqa' waħdu. Ħanamillu għajnuna tot-talih. U l-Mulej Alla sawwar mill-art annimali selvaġġi u tajr kollu tal-ajru u ġibhom quddiem il-bniedem biex jara x'jisemmihom. U skont ma jkun il-bniedem semma li kull ħlieqa ħajja dak ikun isimha. U l-bniedem ta' isem lil kull bima u lil kull tajra tal-ajru u l-kull annimal selvaġġ. Imma għall-bniedem ma nstabet ebda għajnuna tot-talih. U l-Mulej Alla tefa' nasa tqila fuq il-bniedem u dan rat. U ħadlu waħda minn kustilih u floka imlih bil-laħam. U l-Mulej Alla sawwar il-kustilja li kien ħa mill-bniedem f'mara u ġiba lill-bniedem. Imbagħad il-bniedem qal: din id-darba din hi għadma minn għadmi u laħam minn laħmi. Għalhekk tissejjaħ mara għax mir-raġel ittieħdet hi. Għalhekk ir-raġel iħalli lil missieru u lil ommu u jingħaqad ma' martu u jsiru ġisem wieħed. Il-kelma tal-Mulej. Iberikna il-Mulej il-jiem kollha ta' ħajjitna. Il-Mulej il-jiem kollha ta' ħajjitna. Ħini kull min jibżam il-Mulej, kull min jimxi fit-triqat tiegħu. Mix-xogħol ta' idek inti tiekol, ħini int u risqek tajjeb. Flimkien iberikna il-Mulej il-jiem kollha ta' ħajjitna. Martek tkun bħal dilja qammela fl-irkejjen ta' darek u liedek bħal xitel ta' żebbuġ madwar il-mejda tiegħek. Flimkien iberikna il-Mulej il-jiem kollha ta' ħajjitna. Ara, kif ikun inbierek il-bniedem li jibżam il-Mulej, ibirkek il-Mulej minn Sion. Flimkien il-birk il-Mulej il-jiem kollha ta' ħajjitna. Jalla tara l-ġid ta' Ġerusalem tul ħajtek kollha. Jalla tara ewlied u liedek. Slim għal Iżrael. Flimkien iberikna l-Mulej il-jiem kollha ta' ħajjitna. Qari mill-littra lil-Lut. Ħuti, lil dak li għal ftit ta' żmien kien imniżżel fit inqas mill-anġli, lil Ġesu, aħna issa qegħdin naraw imżejjen fil-glorja u l-ġieħ minħabba fil-mewt li jubata biex għal grazzja ta' Alla il-mewt li daq tkun taġita l kulħadd. Għax kien jixraq li Alla li għalih u bih sar kollox, waqt li jwassal ħafna wlied tal-glorja, jagħmel li l-awtur tas-salvazzjoni tagħhom ikun perfett bis-saħħa tas-sofferenzi. Għax kemm dak li jqaddes u kemm dawk li jiġu mqaddsin, il-kol huma mill-istess wieħed, u għalhekk Ġesu ma jistħix isejħilhom ħutu. Il-kelma tal-Mulej. Nroddu ħar lil Alla. Alla għadu ħadd ma raħ, imma jekk inħobbu l-xulxin u jammar fina u mħabtu issib il-milja tagħha fina. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Dak iż-żmien resqu xi Fariżej li Ġesu biex iġarbuh staqsewh jekk raġel jistax jitlaq lil martu. Weġibhom u qal x'ordnalkom Mosè. Qalulu Mosè tal-permess li wieħed jagħmel il-kitba tad-divorzju u jibgħatha. Imbagħad weġibhom Ġesu minħabba li busija ta' qalbkom kitbilkom dan l-ordni. Iżda sa mill-bidu tal-ħolqien Alla għamilhom raġel u mara. Għalhekk mela raġel iħalli lil missieru u l-ommu jingħaqad ma' martu u t-tnejn isiru ġisem wieħed. Għalhekk mhumiex iżjed tnejn imma ġisem wieħed. Mela dak li jaqgħad Alla m'għandux jifirdu l-bniedem. X'indaħlu d-dar id-disċipli reġgħu staqsew fuq dan u qalilhom min jitlaq il-martu jiżżewweġ oħra jkun ħati ta' adulterju kontra l-ewwel waħda. U jekk mara titlaq il-żewġa u tiżżewweġ ieħor tkun ħatja ta' adulterju. Ġibulu qudiemu xi tfal ċkejknin biex iberikhom. Iżda d-disċipli tiegħu qabdu jgħidu magħhom. Ġesu meta ra hekk inkorla u qalilhom ħalluhom it-tfal iż-żgħar jiġu għandi iżommuhomx għax ta' minnu bħalhom hija s-saltna ta' Alla. Tassew ngħidilkom li min is-saltna ta' Alla ma jilqaħħiex bħal tifel ċkejken ma jiddoħodx fiha. Imbagħad ħaddanhom miegħu u qiegħed idejh fuqhom u berikhom. Il-kelma tal-mulej. Li hija repetuta llum fl-ewwel qari miktib tal-Ġenesi kif ukoll fl-Evanġelju. Għalhekk raġel iħalli lil missieru l-ommu u jingħaqad ma' martu u t-tnejn isiru ġisem wieħed. Ġesu fl-Evanġelju jenfasizza dan li huwa il-pjan ta' Alla għal ħajja miż-żewġa li raġel u mara jingħaqdu flimkien u jsiru ħaġa waħda. L-enfasi ta' Ġesu hija li dawn ikunu ħaġa waħda. Mhijiex li xi ħadd minnhom jiddomina fuq l-oħra jew l-ieħor. Imma li jkunu ħaġa waħda. U li biex ikompli jenfasizza dan, Ġesu jgħid dak li jaqgħad Alla m'għandux jifirdu l-bniedem. Alla huwa li jakkumpanja il-miżżewġin fil-ħajja tagħhom u li jagħtihom l-għajnuna li huma jeħtieġu. U għalhekk nixtieq li aħna l-ewwel talba li nagħmlu llum tkun għal dawk kollha miż-żewġin biex jistgħu jgħixu b'imħabba sħiħa il-vokazzjoni li għaliha Alla sejħilhom. U jagħmlu dan bil-fiduċja f'Alla li jgħinhom u speċjalment ukoll fil-mumenti ibsin u ta' sfida illi jgħaddu minnhom fil-ħajja miż-żewġa u l-ħajja tal-familja. U nitolbu wkoll għal dawk illi għaddejjin minn żmien diffiċli fil-ħajja tagħhom ta' żwieġ biex isibu l-għajnuna li għandhom bżonn li takkumpanjahom għal bid-diffikultajiet u l-problemi li għaddu minnhom. Jiena xtaqt li l-iktar nikkonċentra llum huwa fil-parti tal-Evanġelju t-tieni parti meta Ġesu jgħid ħalluhom it-tfal jiġu għandi iżommuhomx. Din kienet ir-reazzjoni ta' Ġesu meta kien hemm min ġab it-tfal biex iberikhom u d-disċipli tiegħu dawk l-aktar nies qrib tiegħu bdew jgħidu magħhom u ma jħalluhomx jesqu lejn Ġesu. U Ġesu l-Evanġelju jgħid inkorla. Xi ħaġa li nsibuha kultant imma mhux daqshekk spiss f'Ġesu, Ġesu nkorla. U għalilhom ħalluhom jiġu għandi iżommuhomx. Nafu li kienet kontra l-mentalità ta' żmien il għaliex fi żmienu Ġesu t-tfal ma tantx kienu meqjusa bid-drittijiet tagħhom jew nkella b'xi mod jew ieħor minn tfal ma kontx issib fejn rabbi pereżempju li jgħallem u għalhekk id-disċipli naturalment ridu ma jħallhomx jesqu lejn Ġesu, ma Ġesu rid jagħti dan il-messaġġ
li hu tant importanti għalina il-koll kien fi żmienu imma wkoll huwa importanti fi żmienna. U jinnix nsemmi 3 punti marbutin ma' dan li jgħid Ġesu llum fuq it-tfal. L-ewwel nett jgħid iżommuhomx. Iżommuhomx milli jiġu għandi. L-appell ta' Ġesu u lilna il-koll, il-ġenituri, il-qraba, imma wkoll lilna il-koll, biex aħna l-tfal ngħinuhom jersqu lejn Ġesu. U b'ebda mod ma nfixkluhom f'dan. Illum it-tfal huma impenjati f'ħafna attivitajiet kemm akademiċi u kif ukoll attivitajiet oħra li huma tant taġid għalihom għax jgħinuhom jiżviluppaw it-talenti tagħhom. Bħal kant, bħal ballet, bħal mużika, bħal sports. Dawn huma tant importanti. Jgħinu l-tfal jiżviluppaw it-talenti tagħhom. L-iżbal però jkun jekk aħna npoġġu dawn kontra dan li jgħid Ġesu, ġifieri li aħna t-tfal imorru għandu. Għax dawn imorru flimkien, mhux waħda kontra l-oħra. Meta aħna l-tfal ngħinuhom jersqu lejn Ġesu, hemmhekk jirċievu l-għajnuna, il-qawwa, il-barka tiegħu, jirċievu l-imħabba u l-paċi, jirċievu il-sens tal-ħajja, il-valuri l-aktar importanti li mbagħad jgħinuhom biex jgħixuhom fl-impenji tagħhom differenti. Ġesu il-preżenza tiegħu hija dejjem ta' enerġija, ta' għajnuna, ta' barka, biex inti fejn inti tista' tagħmel il-ħidma tiegħek, l-attività tiegħek bl-aħjar mod u tkun eċċellenti fil-ħidma tiegħek. U għalhekk Ġesu jgħid iżommuhomx milli jiġu għandi għax jaf li l-preżenza tiegħu, il-kelma tiegħu, l-għajnuna tiegħu hija dejjem ta' sostenn għat-tfal huma u jikbru biex fl-impenji differenti tagħhom jagħmluhom bl-isbaħ mod u bl-aħjar mod. U għalhekk meta Ġesu jgħid iżommuhomx qed jgħid biex aħna nresquhom l-tfal lejn Ġesu. Nagħmlu dan mod partikolari, speċjali fil-quddiesa, illa li il-quddiesa hija l-isbaħ talba u dik li tassew tgħinna biex aħna nersqu lejn Ġesu u nirċievu lilu mbagħad bħala għajnuna l-ħajja tagħna. Aħna bil-Malti ngħidu li tiżra taħsad, kultant din hija veru, però mhux dejjem veru, ġifieri kultant li tiżra mhux dejjem taħsdu u jkun tbatija ħabba fek. Ma li hu veru dejjem huwa li jekk ma tiżrax qatt ma tista' taħsad. U għalhekk li ħeġġiġna Ġesu huwa li aħna niżirgħu dawn l-attitudnijiet sbieħ u tajbin li jgħinu mbagħad lil-tfal ħalli jikbru tassew fl-isbaħ u l-aħjar ambjent. Xtaqt insemmi wkoll punt ieħor importanti li Ġesu hawnhekk qed jirreferi għalih meta jgħid li t-tfal huma dawk illi għandna nilqawhom fil-komunitajiet tagħna. Aħna bħala Knisja importanti li nagħmlu l-ambjent biex it-tfal iħossuhom milquejn, maħbubin u mħeġġin biex ikollhom l-għajnuna kollha li jeħtieġu. Naħseb importanti ħafna li aħna naħdmu biex ikollna dawn il-komunitajiet tagħna anki fil-knejjes tagħna, fil-parroċċi tagħna, komunitajiet illi jilqgħu l-tfal. Kif jgħid Ġesu ma jżommuhomx imma nilqawhom u nagħmluhom il-ħajja tagħhom ħafna isbaħ. Fejn it-tfal mhumiex biss dawk li jirċievu imma jkunu huma suġġetti, ġifieri huma protagonisti wkoll fil-ħajja tal-Knisja. Fejn allura mhumiex biss dawk illi qegħdin nagħtuhom xi ħaġa ma jagħtuna huma. U dan ifakkarni wkoll f'punt ieħor importanti li Ġesu juri hawnhekk fl-Evanġelju meta jgħid aħna
mit-tfal nitalmu. Nalmuhom huwa importanti. Nejnuhom jikbru billi naddulhom il-valuri l-iktar importanti tal-ħajja. Imma anki mit-tfal nitalmu. Fil-fatt Ġesu ipoġġi l-tfal hawnhekk bħal eżempju meta jgħid ta' minnu bħalhom is-saltna ta' Alla. Ta' minnu bħalhom. Il għaliex qed jgħid Ġesu għal min bħat-tfal huwa għandu fiduċja sħiħa, għandu dik is-sempliċità u dik l-imħabba li jintelaq fidejn il-ġenituri tiegħu, ġenituri tagħha, hekk aħna għandna nagħmlu fidejn Alla. Nieħdu l-eżempju ta' tfal. U tfal jalmuna f'dan, jalmuna f'ħafna affarijiet fil-ħajja. U għalhekk importanti li kif Ġesu poġġa l-tfal bħal eżempju, aħna wkoll inħarsu lejn it-tfal bħala dawk li jistgħu jalmuna ħafna fil-ħajja. Fid-dialogu magħhom imbagħad huma jikbru aħna nistgħu waslulhom dawk il-valuri li iktar jgħinuhom fil-ħajja, imma nitalmu wkoll minnhom ħafna affarijiet sbieħ għall-ħajja tagħna. Ejjew nitolbu llum, nitolbu ħafna għall-familji tagħna, miż-żewġin, il-familji u t-tfal. Ġesu fl-aħħar tal-Evanġelju jgħid li t-tfal ħaddanhom miegħu u qiegħed idejh fuqhom u berikhom. Inqegħdu qudiemu aħna li t-tfal kollha, speċjalment anki rabatana, b'din it-talba biex hu jħaddanhom miegħu qiegħed idejh fuqhom u jberikhom u jgħinhom ħalli huma fil-ħajja jsibu tassew dak li hu l-isbaħ u dak li hu l-aħjar. Sa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'muli wieħed Ġesu Kristu ben waħdini ta' Alla imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħaddisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu mietu difnuh. U fit-tielet jum għammen bejn l-wies kont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jeġġa jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-satna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li għat il-ħajja li ġej minn missier u mill-liben. Li jum weġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nisqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nresqu issa tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira li huwa dejjem jagħtina dak li huwa taġid għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Għamel mulej li aħna nieħdu il-messaġġ li inti tagħtina fl-Evanġelju llum biex it-tfal ngħinuhom biex jaslu għandek fik isibu l-imħabba, il-paċi u s-sens tal-ħajja. Nitolbu. Nitolbuk għal miż-żewġin kollha biex ikunu jistgħu jgħixu l-vokazzjoni li għaliha se jaħtilhom biex ikunu ħaġa waħda. Nitolbu. Nitolbu għal Papa Franġisku u għall isfijiet miġburin għas-Sinodu fosthom l-Arċisqof ta' Malta, għas-Sinodu fil-Vatikan. Nitolbu biex din l-esperjenza tas-Sinodu tgħin ħafna lill-Knisja fil-ħajja tagħha, fil-ħidma tagħha. Nitolbu. Nitolbu għal paċi fid-dinja. Il-Papa Franġisku irid li għada festa tal-Madonna tar-Rożarju aħna nitolbu u anki nsumu għabżonnijiet tal-paċi fid-dinja.
aħna qegħdin nissieħbu miegħu wkoll u nitolbu ma' speċjali għal paċi fid-dinja, għal paċi fejn hemm il-konflitti u l-ġilied, għal dawk kollha li huma vittmi tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ejna mulej biex aħna dejjem nożżu il-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Nitolbu wkoll għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem. Nitolbu għal dawk li sofrow it-telfa ta' xi ħadd għażiż ħafna għalihom u nitolbu biex il-mulej jilqa' dawk li għaddew il-ħajja ta' dejjem ilqahom fih dan u jagħtihom il-paċi, l-imħabba u l-ferħ bla tmiem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna ilqa' t-talb li qed nagħmlulek illum żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti għas-sagrifiċċju waqqaf b'ordni tiegħek u kompli fina l-emil ta' fidwa billi tqaddisna dawn il-missieri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bħala għaddejja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew missier Qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bibnek Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li inti battulna bħala Salvaturu feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu mwieled minn Marija Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien ma' l-anġel qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbu tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħebati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Eko kol wara li klaħa il-kalċi reġa ratti l-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax danu għal-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem id-dem li xeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqtuk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Ommalla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien ma l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejju flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li tolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, liġi salt nagħtik, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina llum, għafrinna d-dobiet bħalma naffru minnu ħati għalina u raddaħanniex fit-tiġrib seħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejn l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintret fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi li xulxin. ħaruf talla danu il-ħaruf talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Bat mulej, innu asl insir.
نعيش يوم ورا يوم في القوة تمهبتك زومني ريب عنقني انت بمهبتك رساني ليك هنكون دايم هديك بالتامة فيك ينال الفوق بهلايك لا نولو اتنين في المكان في السبيرت وانتو وين بالقوة تمهبتك نولو اتنين في المكان في السبيرت وانتو وين بالقوة تمهبتك nitolbu. Għatina Olla li tista' kollox li s-sagrament li bieħt qarbilna jkun l-ikel u x-xorb tagħna biex ninbidlu f'dak li aħna nirċievu. Kristu Sidna. Fakkarkom li għada hija ġurnata li fiha nitolbu mod speċjali għal paċi fuq xewqa tal-Papa Franġisku. Aħna qed nissiebu miegħu billi l-qudiesa ta' għada tkun trasmessa anke mit-televiżjoni tkun propju b'din l-intenzjoni kif ukoll ir-Rożarju li jingħad wara. U nħeġġixkom il-koll biex nitolbu tal-Papa jgħid ittalbu s-sawm flimkien mas-sawm ukoll nitolbu ħalli ikonna il-paċi fid-dinja u ħalli aħna l-koll li nkunu strumenti ta' din il-paċi kull fejn ngħixu, kull fejn naħdmu, kull fejn nagħtu semna fis-soċjetà. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu.
Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-kappella tal-Madonna tal-Vitorja f'Ħattart. Ta' min jgħid li wara l-gwerra din il-kappella baqgħet fi stat mitluq għal numru ta' snin, iżda ma ġietx abbandunata. Fil-fatt fl-1947 il-koppja Albert u Iris Kawkiġera mill-Ħamrun bdew diskussjonijiet mal-kapitlu tal-Katedral tal-Imdina biex terġa' tinbena għall-istat oriġinali tagħha. Fl-1956 dbirket mill-Monsinjur Giovanni Mifsud u għada sal-lum tinżamm f'kundizzjoni tajba mid-dixxendenti tal-koppja Kawkiġera. F'din il-kappella issir qudies kull nhar ta' Sibt fis-7 ta' filgħaxija u fit-8 ta' Settembru issir ċelebrazzjoni żgħira fl-istil tradizzjonali tal-Festa Maltija fl-okkażjoni tal-festa titolari tan-Nattività tal-Madonna.